L-Avukat Ġenerali Peter Grech ta' xhieda tiegħu quddiem il-Kumitat fuq talba tal-Oppożizzjoni. Fix-xhieda tiegħu l-Avukat Ġenerali jikkonferma li ma sab ebda dokumenti li juru li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi u Richard Kakija Caruana talbu il-parir tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali dwar jekk kienx hemm bżonn ir-ratifikazzjoni tal-Parlament biex Malta tissieħeb fil-Partnership for Peace. Iktar tard, meta mid-2004 law, għandek idea jew kien hemm xi dokumentazzjoni jew sitt qed li fittixt tantom il speċi, kien xi dokumentazzjoni illi kien hemm talba minna tal-Prim Ministru tal-Gvern jew inkella minna tal-rappreżentant permanenti ta' Malta fil-European Union rigward kif dawn it-trattati semmu nista' niġu għal Security Agreement jistgħux ikunu jiġu aċċettati, jiġu wieħed jidħol fihom mingħajr ma jkollu ratifika tal-Parlament. Le. Skont l-Avukat Ġenerali, riattivazzjoni tas-sem ta' Malta fil-Partnership for Peace fl-2008 ma kellix bżonn l-approvazzjoni tal-Parlament għaliex dan ma kienx ftehim bejn pajjiżi differenti. Id-deputat Laburista George Vella qal li kellu dubji serji dwar din l-interpretazzjoni għaliex il-ftehim dwar is-sħubija fil-Partnership for Peace jibda billi jsemmi l-kapijiet stati u gvernijiet differenti. Min-naħa tiegħu id-deputat Laburista Luciano Busuttil qal li l-ftehim dwar il-Partnership for Peace sar man NATO li hija magħmula minn pajjiżi differenti. Fil-laqgħa ħadu semm ukoll id-deputati Laburisti Leo Brincat u Owen Bonnici. Lejrit l-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien intrabat mal-Ambaxxatriċi tal-Istati Uniti li jekk jerġa' jkun Prim Ministru idaħħal lil Malta lura fil-Partnership for Peace mingħajr ma nforma b'xejn dwar dan lill-Parlament u mingħajr ma kien hemm ebda wegħda f'da sens fil-programm elettorali nazzjonalista. Fil-fatt Malta ddaħlet fil-Partnership for Peace minnu fih wara l-elezzjoni, saħansitra qabel ma saret l-ewwel laqgħa tal-Parlament. Il-Parlament mistenni jiddiskuti l-mozzjoni ta' sfiduċja f'Richard Kakija Caruana nhar it-Tnejn filgħaxija.